Il-ġimgħa filgħodu id-droga ħasdet il-ħajja ta' persuna oħra, raġel ta' 36 sena. Diversi snin ilu Alvin Xkembri kien prova jagħmel programm mal-Caritas bl-intenzjoni li joħroġ mill-problema ta' droga. Iżda milli jidher Xkembri ma kienx irnexxielu, bir-riżultat hu li possibilment id-droga rebħitlu u ħallitu mejjed. Wieħed faċli jaqa' fit-tentazzjoni u jagħti stigma lin-nies li jmutu b'overdose u lil dawk li abbużaw bid-droga. Ernest Sherritt li jaħdem il-Caritas ma' nies b'dawn il-problemi jappella biex il-poplu Malti u Awċi ma jiġġudikax. Dawn ma fadlilhom xejn f'ħajjithom, uħud minnhom litteralment taqqas fadlilhom fejn joqogħdu, plattiken, shower, fi dak kollu jkun intilef. Faċli niġġudika u ngħid daw ħaqhom daw mhux hekk iridu jkunu mdamdmin. Imma x'kien tkun ġo fiha bħal medin aħna naħdmu ġo fiha l-ħin kollu, tibda tinduna dawn in-nies kemm hemm nuqqasijiet. Anthony Gerard li jaħdem ukoll mal-Caritas, speċifikament mal-familji tan-nies li jkollhom problemi ta' drogi, jgħid li traġedja hija waħda enormi għall-familji. Ħafna drabi jidħol dal-aspett li aħna minna biżejjed għal uliedna, aħna stajna nagħmlu xi ħaġa biex nevitawha di, u din hija traġedja fuq traġedja oħra. Jiġifieri jiena personalment malli qrajta fil-gazzetta tal-għodu l-ewwel ħaġa li ġieni f'moħħi hija it-traġedja u l-dbatija u l-uġieħ tal-familja u xek, speċjalment f'dawn il-festi sbieħ tal-għejtu. Il-ħaddiema tal-Caritas jiddeskrivu kull overdose li tiġri bħala telfa oħra. Aħna kull overdose li tiġri, anke jekk xi ħadd qatt ma ħdimt miegħu ta' ġifieri, jiena għalija telfa, tifhem ġifieri. U l-ewwel ħaġa li nagħmel, speċjalment jekk il-persuna nkun nafa, ngħid meta kien għandna, stajt tagħmel xi ħaġa iżjed biex dażżagħżugħ jew diżżagħżugħ ma wastitx hemmhekk. Telfa għal kulħadd. Overdose tista' sseħħ minħabba diversi ċirkostanzi. Bl-aktar komuni tkun meta persuna tagħmel xi perjodu wieqfa mid-drogi u wara tieħu l-istess doża li tkun ħadet qabel ma waqfet. Jista' jkun ukoll li persuna tkun bela xi pilloli mingħajr il-preskrizzjoni tat-tabib u magħhom ħadet l-eroina. U jista' jkun ukoll li min ikun bieħi droga ikun biddel il-purità ta' droga u dan jirriżulta f'overdose. Huwa diffiċli ħafna biex wieħed jirbaħ li droga, iżda l-mistoqsija tibqa'. X'tista' tagħmel aktar is-soċjetà biex it-traġedja li jmiss tiġi evitata? Nistgħu xi ħadd għadu ħereġ minn programm pereżempju ntuħ ftit ċans ta' xogħol. Nistgħu xi ħadd li għandu l-kondotta imċabsa bir-rejati li jagħmel ħabba l-użu ta' droga, ħabba l-abbuż, intuħ ftit ċans ta' xogħol forsi ngħinu ftit. L-aħħar ċifri juru li bejn l-1997 u s-sena 2010 mietu 93 persuna kawża ta' overdose letali.